L-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Xikluna waqt li bħalissa jinsab iċ-Ċili jinvestiga każi ta' abbuż fuq minorenni iddaħħal għal xi jiem ta' osservazzjoni medika fi sptar fiċ-Ċili stess. Jirriżulta li l-kap tal-Knisja f'Malta kellu jipposponi l-laqat li qed ikollu f'dan il-pajjiż e kif qed isirlu intervent fuq il-Marrara. Jekk saħħtu tippermetti u mistenni jkompli bil-ħidma tiegħu il-ġimgħa. L-aħbar ingħatat mill-kelliem għall konferenza episkopali Heim Kojro laqal li Monsinjur Xikluna iddaħħal fil-klinika tal-Università Kattolika f'San Carlos Apoquindo u kienet ikkonfermata fi sqarrija mill-Kurja tal-Arċisqof Malta. Kienu bosta dawk li awguraw fejqan ta' malajr lill-Arċisqof ta' Malta fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fuq Facebook u s-Segretarju Ġenerali Clyde Puli fi sqarrija. L-Arċisqof ta' Malta jinsab fiċ-Ċili biex kompli investiga l-akkużi li jisqof fil-pajjiż għatta każi ta' abbużi minn saċerdot fuq minorenni. U nata dan il-każ mill-Papa Franġisku wara żjara li jagħmel ix-xahar li għadda. Dakinhar il-Papa kien qal li m'hemmx biżżejjed evidenzi fil-konfront tal-isqof Juan de la Cruz Barros Madrid. Madankollu ftit tal-jiem wara u talab apoloġija għal kumment li għadda u ħatar lil kap tal-Knisja f'Malta biex jinvestiga dawn l-allegazzjonijiet. Fil-jiem li għaddew Monsinjur Xikluna kien New York fejn iltaqa' ma' Juan Carlos Cruz li hu wieħed mill-persuni li allegatament safa abbużat mis-saċerdot Dun Fernando Karadima. Kien irrappurtat li f'dik il-laqgħa l-Arċisqof beka mal-allegat vittma. Issa fil-belt żgħira ta' Osorno fiċ-Ċili, il-kap tal-Knisja f'Malta kien rapportat li qabel iddaħħal l-isptar kienet ikompli bil-laqgħat tiegħu dwar dawn il-każi li allegatament seħħew mis-saċerdot li serva bħala kappillan tal-parroċċa f'din il-belt. Issa fil-belt żgħira ta' Osorno fiċ-Ċili, il-kap tal-Knisja f'Malta qed ikompli bil-laqgħat tiegħu dwar dawn il-każi li allegatament seħħew mis-saċerdot li serva bħala kappillan tal-parroċċa f'din il-belt. Monsinjur Xikluna qed jinvestiga wkoll akkużi li l-isqof Barros uża l-pożizzjoni tiegħu biex jipprova jwaqqaf l-investigazzjonijiet kontra Dun Fernando li hu d-direttur spiritwali tal-isqof stess. F'kumment qasir lill-medja l-Arċisqof ringrazzja lil dawk kollha li esprimew id-dispożizzjoni tagħhom biex jiltaqgħu miegħu ħalli jgħinu fl-investigazzjonijiet. Quiero manifestar mi agradecimiento a las personas que se han declarado disponibles para encontrarse conmigo durante los próximos días. Minnaħa l-oħra wieħed mill-allegati vittmi li tkellmu mal-Arċisqof Malti fiċ-Ċili qal lill-medja lokali li Xikluna qed jittama li l-awtoritajiet ċileni jimpenjaw ruhom aktar kontra l-abbużi. Qabel ma nagħta l-kariga ta' kap tal-Knisja f'Malta, Monsinjur Charles Xikluna beda jservi bħala prosekutur fit-Tribunal Ekklesjastiku tas-Santa Sede taħt it-tmexxija tal-Papa Benedittu XVI brabta ma' akkużi ta' abbużi minn saċerdoti fuq minorenni.